Fil-lokalità tal-Marsa ġiet imtella attività li komplementat il-festa ta' Jum l-Om, attività għall-familja kollha b'risq Putinu Cares. Din l-attività ġiet organizzata mill-Kumitat Festi Esterni Marija Reġina. Għad-dilettanti tal-karozzi kien hemm show tal-karozzi fejn kienu esebiti diversi trakkijiet marafin bħala żwiemel kif ukoll karozzi moderni u oħrajn klassiċi. Fost dawk li jessibixxew il-vetturi tagħhom kien hemm Kalanċ Racing Team. Il-pubbliku seta' josserva mill-qrib id-dragster tagħhom. Apprezzaw li ġabu d-dragster tagħhom li rebħu ġew it-tieni fl-Ewropa s-sena l-oħra u ovvjament kienu ta' għajnuna wkoll finanzjarju għal Putinu Cares. L-attività kienet ikkaratterizzata wkoll minn kant ta' tfal. Aħna bħala Lavu Academy ġejna hawnhekk bl-istudenti sabiex kunu jistgħu kantaw jagħtu wkoll is-sem tagħhom dawn it-tfal jifhmu wkoll u jafu kemm hi ħaġa sabiħa illi tagħmel karità illi anki it-talent tiegħek tesponih biex inti tkun tista' wkoll tgħin il ħadd ieħor u proprju għalhekk qegħdin hawnhekk bil-ġenituri bkollha qegħdin nieħdu verament gost, nagħtu gost il ħadd ieħor. Biex jitqajjem kuxjenza dwar il-folklor ta' pajjiżna ġew organizzati wkoll lob tradizzjonali għat-tfal bħal passju, il-lob bil-boċċi u t-tiġiġa lamja. Barra minn hekk sar face painting u fiera tal-pjanti. Il-qlieħ ta' din l-attività mar kollu b'risq Putinu Cares.